Inħarsu l-qoddim biex nibqgħu nikkonsultaw, nemnu fikom u fil-ħiliet tagħkom. Flimkien nistgħu nagħmlu politika aħjar, ekonomija b'saħħitha u ntejbu r-reputazzjoni ta' pajjiżna. Dan kollu biex ngħixu ħajja ta' kwalità aħjar. Kien dan il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'laqgħa mal-Kamra tal-Kummerċ, laqgħa li għaliha kien akkumpanjat minn 12 kelliem tal-Oppożizzjoni. Bernard Grech stqarr li l-Partit Nazzjonalista għandu obbligu li jkun partit aħjar u oppożizzjoni aħjar u spjega kif bħalissa għaddej proċess ta' titjib li jrid jibqa' għaddej. Dan meta stqarr li t-tiġdid titina l-opportunità li niddiversifikaw ruħna u nirrelataw man-nies bl-użu tal-ħiliet ta' kull persuna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li l-Oppożizzjoni se tkun qed iżżomm taħt il-lenti il-ħidma tal-Gvern dan billi issir kritika kostruttiva biex taċċerta li l-pajjiż jitmexxa b'mod tajjeb. Bernard Grech spjega kif il-pajjiż għandu numru ta' problemi li minnhom qed jiġu affettwati numru kbir ta' nies. Hawnhekk għamel aċċenn partikolari għall-għoli tal-ħajja li qed taffettwa lil kulħadd. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq fuq l-importanza li nsaħħu s-setturi ekonomiċi ta' pajjiżna u li anke jinħolqu setturi ġodda għaliex hemm bżonn ta' ekonomija reżiljenti u effiċjenti li minna jinħoloq xogħol ta' kwalità. Fost il-punti li qajjem Bernard Grech saħaq fuq il-bżonn ta' tiġdid u riforma fl-istituzzjonijiet tal-pajjiż dwar reviżjoni tas-sistema fiskali u trasformazzjoni tas-settur pubbliku fejn tiżdied l-effiċjenza filwaqt li jkun aċċertat level playing field. Il-President tal-Malta Chamber Marisa Xwiereb min-naħa tagħha tkellmet dwar diversi temi li għandhom jingħataw priorità mill-partiti politiċi biex kemm huma kif ukoll il-pajjiż jimxu l quddiem. Fost l-oħrajn isemmit il-bżonn ta' trasparenza, il-konsistenza, id-diversità, is-sostenibilità u l-kredibilità. Marisa Xwiereb saħqet ukoll fuq l-importanza ta' qbil bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni permezz ta' maturità politika, kif ukoll fuq l-importanza li mhux biss niġġeddu buġuħ ġodda imma li nagħtu importanza mistħoqqa lill-esperjenza. Intant dwar il-punti mqajma mill-President ta' Chamber tkellimna ma' Bernard Grech appena intemmet din il-laqgħa. Dan huwa l-mod kif il-korpi kostitwiti jridu jgħinu fix-xogħol tagħhom mhux biss lil dawk li rappreżentaw imma lil pajjiż kollu kemm fl-aspett ekonomiku, kemm fl-aspett ta' politika in ġenerali. U għat nisma b'attenzjoni kbira da kollu li qalet Marisa naqbel ma' ħafna mill-punti li semmiti, hemm xi wħud mill-punti li aħna kemm il-darba tkellimna dwarhom ukoll indirizzajna, żgur li hemm ukoll punti li nistgħu nagħmlu iżjed u hemm oħrajn li nistgħu anka nitgħalmu ħalli nkomplu ntejbu b'umiltà kbira jien dejjem qed aħna qatt ma għandna s-soluzzjonijiet kollha u lest li nkomplu nisimgħu biex intejbu x-xogħol tagħna bħala Partit Nazzjonalista bħala oppożizzjoni għal ġid ta' dan il-pajjiż. Matul din il-laqgħa l-Kamra tal-Kummerċ waslet preżentazzjoni bit-tema Time to Step Up b'ħames pilastri ewlenin ta' prioritajiet għal din il-leġislatura biex il-pajjiż jimxi l qudiem. Dan b'diversi proposti għal numru ta' riformi li għandu bżonn il-pajjiż.